Dawn Mary u Rita. Ħut Peter, ir-raġel ta' Sina, il-vittma fit-traċedja. Għal-ħabta tal-11, Mary tisma' splużjoni. Kont għand ommi dak il-ħin li huwa ftit passi il-bot mid-dar ta' Peter u nismaw l-esplużjoni u għattila da viċin, għattila ħan uħroġ nara. Ħriġt fil-bib u għattila dan minnaħa tad-dar ta' Peter u tlaqt niġri u ommi u missieri jiġru warajja u kif wasalt qudiem id-dar bdejt ngħajjat id-dar ta' Peter waqgħet u ngħajjat Sina rajt il-karozza barra, għatlaw il-karozza Sina qiegħdem ġew. Jien u ommi jersaqna lejn il-bib, konna se nippruvaw nidħlu, però wajers mal-art, id-dar imwaqqa u kienet terribli tal-biża u ma nafx, xokk kbir immens. Rita tkun l-aħħar persuna li tkellem lil Sina. ċemplit li għalt li rejt, għalt li illum tard se niġi, għalt li għax għandi l-crafts, għalt li u tard għax kienet tiġi kull-jum għandi wara l-ofsinar. Kif appena għadna ċaw il-xurxej, nisma blum. Murajd li kienet ma jitemmek taħt it-terrapin. Rita tajdilna li timmissja ħafna li Sina. Konna klosa ħafna, kienet tiftaħ qalba ħafna miegħi. Konna bħal żewġ aħwa, bħal uħti. U għada ma tistax temmel li mhux se terġa' tara. Ma nistax, ma nafx ma nistax inniżilha. Peter u t-tfal bħalissa jgħixu magħha. Ma niflaħx narom, ma niflaħx. Letteralment ma niflaħx. Sa dal-għod, mux dal-għod u l-biraħ it-tifla. Qed intija tiekol fil-għaxija. Għalt li inti mux ħatibqa anti ju, għalt li inti mux anti. Għattila għala, hija għattila mela, għattila jien anti. Għalt li inti sirt il-mami tijak. Għattila le, għattila Kersti. Għattila inti sabiħa. Għattila janni xuqzibek daqs il-mami. Għattila ma minix il-mami tijek. Għattila jina tsija, għattila ma nistana illek. Mami u għanti mela, għattila ju għattila għattila mami u għanti. Xija miskin, infarra, u dawk iż-żewġ uliet ma nafx se jiġri minnhom. Għax tilfu kollox. Qalba maqsuma Rita tajdilna li meta tara lil huwa u l-tfal ikolla turi wiġb ieħor. Għax ma nistax la nibki qudiemhom. Irrid nuri wiġb ieħor biex inkompli ma' tfal, biex inkompli ma' qija nagħmillu ftit kuraġġ. Mentri jimma imkisra laqas naf nix qiegħda ngħix jew le. U rrid inkompli mixja mħabba fihom. Illum Rita għandha xewqa waħda, dik li terġa' tara lil Sina. Nixtieq terġa' tiġi imma naf li ma tistax. U min kien jafu ma tkellimx għandu qtija ta' din il-mewt.